Iffaċjati b'realtà ġdida, id-deċiżjoni kienet li naġixxu minnu fih mingħajr ma nieħdu ebda riski f'dan il-perjodu. Għalhekk mal-miżuri kollha li diġà ħabbarna, b'effett minn għada sal-11 ta' April li ġej, jiġifieri meta jintemmu il-vaganzi tal-għid tat-tfal tal-iskola, se jingħalqu l-ħwienet li jipprovdu prodotti u servizzi meqjusa bħala mhux essenzjali. Se jingħalqu wkoll ir-ristoranti u l-faċilitajiet anċillari tal-lukandi li minn għada jistgħu jibdew joffru biss ikel u xorb permezz ta' room service jew deliveries. L-ivvjaġġar lejn Għawdex se jkun limitat biss għal raġunijiet essenzjali u għal min għandu proprjetà fil-Gżira Awċija. Il-limitu għal gruppi f'postijiet pubbliċi se jinżel minn 6 għal 4. Filwaqt li hemm u qed nagħmlu llum rakkomandazzjoni ċara sabiex in-nies ma jinġemgħux fi djar privati. Se jkun sospiż ukoll l-isport organizzat kollu. Se jingħalqu l-gyms u l-pools, se jingħalqu swali taċ-ċinema, teatri u l-mużewijiet, se jitwaqfu t-tiġijiet u l-attivitajiet reliġjużi. Funerali jistgħu jsiru skont il-protokolli li diġà hemm fis-seħħ. Minn nhar it-Tnejn se jingħalqu l-istituzzjonijiet edukattivi u l-Gvern se jkompli jaħdem mal-stakeholders kollha biex għal ftit jiem li fadal qabel il-vaganzi tal-għid il-lezzjonijiet jingħataw online kif qed isir diġà b'mod tajjeb fl-istituzzjonijiet post-sekondarji u terzjarji.